Għattini darba f'temp ta' ftit jiem, Carmen Chantar, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi li sospendiet lilha nnifisha, qed terġa' tappella lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa sabiex jinvestiga l-każ tagħha b'mod urġenti. Dan hekk kif issa għaddiet aktar minn ġimgħa u Angelo Gafa għadu maħa ebda azzjoni quddiem l-allegazzjonijiet illi ħarġu fil-konfront tal-id il-lemenija tal-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn. Ftit tal-jiem ilu ġie rrappurtat li Carmen Chantar allegatament daħlet fil-but il-fuq minn 400,000 euro mill-kumpanija Gozo International Medicare Limited, kumpanija li hija parti minn Vitals. Bl-iskandlu ta' dawn il-flejjes tant jikber li Carmen Chantar spiċċat kellha tissospendi lilha nnifisha mill-FMS sabiex fi kliema tkun tista' tiddefendi l-pożizzjoni tagħha. F'email lill-Ministru tas-Saħħa, Carmen Chantar qalet li qed tieħu dan il-pass sabiex tħares l-interessi tal-Gvern u se tkun qed tikkunsidra l-passi kollha neċessarji ħalli tiddefendi isimha u l-integrità tagħha. Issa l-avukat ta' Chantar bat ittra lill-Kummissarju tal-Pulizija fejn qed jitolbu sabiex jeżerċita l-poteri kollha għad-dispożizzjoni li tagħtih il-liġi u jinvestiga dawn l-allegazzjonijiet. Dan għaliex huwa dritt ta' kull ċittadin Malti li jitlob li tkun iċċarata l-pożizzjoni tiegħu. U biex il-kobba tkompli titħabbel brabta ma' dan il-każ fl-aħħar jiem kien hemm żvolta ġdida, kif sar magħruf li r-rapporti dwar lid il-lemenija ta' Chris Fearn ġew illikjati apposta mill-klikka ta' Joseph Muscat, bl-indikazzjonijiet juru li ż-żewġ fazzjonijiet spiċċaw iduru għal xulxin. Il-Vitals kienet il-kumpanija li natat il-konċessjoni mill-Gvern biex tmexxi l-isptarijiet St. Luke's, Keren Grek u Tawdex, konċessjoni li wara marret għan Stewart Healthcare u li ġiet ikkundannata mill-qorti bħala fraudolenti. Dan apparti li hemm 3 rapporti bsin tal-Awditur Ġenerali li kkundannaw dan id-deal li sewa lil pajjiżna aktar minn 400 miljun euro mit-taxxi tagħna. Il-Gazzetta The Daily Pakistan ippubblikat rapport illi fih intqal li kumpanija brabta ma' Ramtu Muluri li kien direttur tal-Vitals għamlet qatt ta' pagamenti lil Chantar. Ir-rapport jgħid li trasferimenti li saru juru ħlasijiet suspettużi lil lid il-lemenija tal-Ministru Chris Fearn. Skont dar l-artiklu hi allegatament irċevit iktar minn 440,000 euro flus li tħallsu f'kont f'Dubaj.